U imperattiv li persuna ma soffrix fis-silenzju wara l-erbaħitan ta' dara ma tfittex lajnuna mill-aktar fis. Kien dan il-qofol tal-messaġġ ta' żjara li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg it-tnejn filgħodu fl-uffiċini tal-Victim Support Agency fil-Belt Valletta. Akkumpanjat mix-Shadow Ministers Derin Karabot u Graziella Tart Previ, Alex Borg intlaqa mill-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Farrugia kif ukoll mis-Supritendent u kap tas-Servizzi Silvana Gaffa fejn ġi spjegat minn xiex jgħaddu dawn il-vittmi fosthom biża', ansjetà, iżolazzjoni żdar minn hekk ġrieħi fiżiċi u emarġinazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' ma' diversi ħaddiema li ta' kuljum jgħinu lil vittmi, membri tal-familja u xhieda l-qorti, kemm għal danni fiżiċi u anke psikoloġiċi u emozzjonali. Alex Borg insista dwar kemm hija kruċjali l-ħidma ta' dan l-uffiċċju fil-waqt li jagħmel enfasi fuq il-ħtieġa ta' aktar sostenn u investiment sabiex jiġu mejjuna l-vittmi, mhux biss legalment iżda anke emozzjonalment. Hija kruċjali li jagħtu s-support il-vittmi, importanti li mhux biss minn aspett legali jew inkar ta' prevenzjoni imma anke emozjonali ġew ikunu għaddejjin ovvjament minn momenti ta' distress kbir u għalhekk il-fatt li jsibu post bħal dan li jagħtuhom is-support hija kruċjali. Importanti li nibqgħu ninvestu li jkun hemm investiment u support anke minn aspett ta' governattiv lil din l-aġenzija sabiex ovvjament meta jfittxu l-għajnuna il-vittmi jkunu jistgħu jingħataw l-għajnuna ASAP. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista wkoll dwar il-bżonn li jsir aktar investiment fil-qrati sabiex ma jkunx hemm dewmien bla bżonn b'mod partikolari f'dak li għandhom x'jaqsmu każi sensittivi bħal vjolenza domestika iżda mhux biss. L-aħħar mill-aħħar jekk ikun hemm id-dewmien fil-floti tas-sentenzi, ovvjament hawnhekk jiġi affettwat ukoll. Il-vittma tiġi affettwata wkoll b'mod negattiv u għalhekk hija importanti li jsir l-investiment neċessarju. Ġieli aħna tkellimna diversi drabi bħala oppożizzjoni biex jingħataw iktar riżorsi biex jingħataw iktar għajnuna finanzjarja wkoll biex ikomplu jsir l-investiment neċessarju fil-qrati tagħna. Alex Borg sostna li l-Partit Nazzjonalista ilu jinsisti fuq il-fatt li ċertu każijiet ta' vjolenza domestika jitresqu quddiem il-qorti tal-familja u mhux dik kriminali bil-għan li l-proċess ikun aktar effiċjenti għal benefiċċju tal-vittmi. U għamel referenza wkoll għas-sensittività ta' ċertu każi fejn ħafna mid-drabi jkunu involvu tfal ukoll. Irridu niftakru wkoll fit-tfal illi huma involuti fil-dan. U għalhekk ovvjament aħna rridu naraw illi meta nitkellmu fuq il-ġustizzja tingħata f'ħina u fuqta li ġdewmien fil-ġustizzja wkoll taffettwa b'mod negattiv il-vittma. Intant, kull min għaddej minn sfidi relatati għandu qabel xejn iċempel il-pulizija fuq 112 jew ifittex is-sostennu gwida billi jagħmel kuntatt mal-Aġenzija għall vittmi tal-Kriminalità fuq 2568 9700.